Ir-rapport tat Tribunal Internazzjonali konferma dak li ilu snin jgħid il-Partit Nazzjonalista li l-pajjiż kien intitolat għal aktar minn 487 miljun euro fl-imkien mal-interessi. Dan intqal iswed fuq l-abjad fir-rapport stess li ġie ppubblikat il-ġimgħa f'paragrafu 387 u li huwa l-akbar prova tas-serqa tal-isptarijiet wara li l-gvern kien ilu snin sħaħ jiddefendi lil Vital Stewart. Mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch jgħid li għal darb'oħra il-poplu kellu konferma li l-gvern ta' Robert Abela mhux jiddefendih. L-ICC kienet ċara fis-sentenza tagħha. L-akbar vittma tal-kuntratt null ta' Stewards kien propju l-poplu Malti. Kieku jien Prim Ministru ma niċċelebrax sentenza li tajt li l-ikbar vittma hija l-poplu Malti. Alex Borch insista li dak li ntqal it-tnejn fl-istqarrija tal-gvern ma kienx xejn ħlif stant min-naħa ta' Kastilja. Fejn kanta vittorja brabta mal-konklużjoni ta' Tribunal Internazzjonali huwa propju hawn fejn toħroġ id-differenza bejn il-Prim Ministru Abela u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch min-naħa tiegħu saħa li kieku kienu Prim Ministru ma kienx jiċċelebra sentenza li tajt li l-akbar vittma f'din is-serqa huwa l-poplu Malti. Kieku kont jien Prim Ministru kont naqbes għall-poplu Malti bħilti kollha quddiem kuntratt li żewġ qrati diġà deċidew li seraq lill-poplu Malti. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ifakkar li l-poplu bl-isptarijiet ġodda kien u bl-isptarijiet ġodda baqa'.